Dak li beda bħala passjoni għall-ikel u mbejjed raffinati wassal twaqqif ta' Abraham Supplies u kien propju għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għatta nofs ta' nar fawdex flimkien ma' sit ta' din l-intrapriża Abramside. Alex Borg kellu l-opportunità li jara l-operat ta' din il-kumpanija fil-waqt li sema wkoll l-opportunitajiet u d-diffikultajiet ta' imprendituri lokali bħalma hu Abramside. F'dawn l-aħħar snin Side permezz tal-innovazzjoni tiegħu rnexxielu joħloq kantina tal-inbit bl-aħħar teknoloġija, kċina moderna u anka vinoteka. Permezz ta' dan, il-pubbliku mhux biss jista' jixtri iżda wkoll jesperjenza l-ikel u l-imbejjed b'mod dirett. F'kummenti li tal il-Net News, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg spjega li huwa ta' sodisfazzjon kbir li jara l-imprendituri Maltin u Awċin idawru l-ħolm tagħhom f'realtà fejn wiegħed li kemm mill-oppożizzjoni u wis aktar mill-gvern se jagħmel biċ-ċert li nies bħala Abram u anke dawk kollha li jixtiequ jkabbru n-negozju tagħhom ikollhom lodda kollha meħtieġa. Fejn anke wieħed illi partikolarment se jinvesti f'dawk iż-żgħażagħ li jħarsu l-qudiem sabiex ikunu imprendituri. Fl-aħħar xhur il-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Alex Borg ippreżenta numru ta' proposti li waslu sabiex ħolma bħalma kienet ta' Abram issir realtà. Fosthom anke Child Trust Fund illi tħalli eluf ta' euro fil-but tal-wilt hekk kif jalaq l-20 sena u li jippermettu li jibdew jaraw il-ħolm tagħhom issir realtà anke f'każ li jridu jibdew negozju tagħhom. Dan apparti li l-Partit Nazzjonalista lest jibqa' jappoġġja lill-industrija lokali b'inizjattivi varji u inċentivi diretti fil-waqt li jsir investiment li jsaħħaħ l-infrastruttura tal-pajjiż. Fuq kollox, Gvern Nazzjonalista jsaħħaħ il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer xi ħaġa li żgur tkompli tgħin lill-imprendituri Awċin biex iwasslu l-prodott tagħhom f'Malta.